Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 22 ta' Jannar, il-Knisja f'Malta qed tfakkar il-San Publiu, l-ewwel isqof ta' Malta. Nilqakom għall-Qudies Rożarju immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Is-silta tal-lum mill-Evanġelju ta' San Mattew hija dwar jum il-ġudizzju li se juri min vera wera ħnina u solidarjetà mal-proxmu tiegħu. Illum, fil-festa ta' San Publiu, mulej, ħatkun imħabtek lis-saltan f'qalbna sabiex naġixxu biss b'karità lejn kulħadd. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Għamlu l-lum it-tifkira ta' San Publiu li huwa il-patrun tal-Furjana minn fejn qegħdin, imma wkoll il-patrun ta' Malta. Tolbu l-mulej biex San Publiu jkun dejjem ta' ispirazzjoni għalina fil-ħajja tagħna l-Isranija. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti oġbok li San Publiu jilqa l-Apostlu missierna San Pawl u jżommu għandu bil-qalb, għameli bil-merti u t-talb tal-istess Publiu ngħixu fuq din l-art ma' qudiem miegħek bil-fidu bl-imħabba biex niksbu lena ta' dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta ħlisna mill-għarqa, sirna nafu li gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġabu ruhom magħna biħlowa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll, qabdulna ħuġġiġa, għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bart. Mela Pawlu ġabar qattat skuk nixfa u tefaħħom fin-nar. Fit-skuk kien hemm lifa li malli ħasset is-sħana ħarġet u qabdet majit Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla ma' idu, bdew jgħidu wieħed lill-ieħor. Dar raġel żgur xi qattil, għax għad li ħelisa mill-baħar, il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jarawh jintefaħ u jaqa' u jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu. Dan laqana u bil-qalb kollha żammna għandu 3 ijiem. Missier Publiu inserta mixħut, marit bid-deni u d-disinterija. Pawlu daħal ħdejh, għamel talba u qiegħed idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu l-morda l-oħra tal-gżira u hu fejjaqhom. Tawna wkoll kull sorta ta' ġid u meta ġejna biex nitilqu, qabbow fuq il-ġifen kull ma kellna bżonn. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla.
Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien. Int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Ħarisni mulej għax għandek nistken. Qed lil mulej, int sidi, m'għandi ebda għena ħliefek. Mulej, int is-sem tal-wirt ta' wirti u ta' sortija. Int iżżomm fidejk sortija. Ngħidu flimkien, int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Imbierek il-mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tal-limni. Dejjem qudiemi żammejt il-mulej, għax bih fl-eminti ma nitħarrek qatt. Ngħidu flimkien, int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Inti turini triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ qudiemek, hemm għaxqa għal dejjem fl-emintek. Ngħidu flimkien, int mulej is-sem tal-wirt tiegħi. Natikom kmandament ġdid, jgħid il-mulej, li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u jifridhom minn xulxin bħal marraj jifret in-naċ mill-gidien. In-naċi qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-gidien fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid il dawk ta' fuq il-lemin tiegħu ejjew imberkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-santna li tħejjita likom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont eri u libbistuni, kont marit u ġejtu żuruni, kont fil-ħabs u ġejtu ma' ġenbi. Imbagħad iweġbuh il-ġusti mulej jgħidulu, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik jew bil-għaġġ u sqejnik? Meta rajnik barrani u lqajnik jew eri u libbisnik? Meta rajnik marit jew il-ħabs u ġejna ma' ġenbek? U s-sultan iweġibhom u jgħid, tassew ngħidilkom kemm għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Publiu kien il-protos bil-Grek, jiġifieri l-ewwel, il-prinċep ta' Malta, il-mexxej. U f'dan ir-rakkont mill-Atti tal-Apostli, ir-rakkont tan-nawfraġġju ta' San Pawlu sħabu hawnhekk f'Malta, joħroġ tassew mod sabiħ u pożittiv Publiu. Jgħid il-ktieb tal-Atti tal-Apostli illi Publiu laqana u bil-qalb kollha żamna għandu. Bħalma għamlu il-Maltin ukoll illi ġibu ruħhom magħna bi ħlewwa li ma bħala u jgħid ukoll laqgħuna. Qalb id-tbatija kbira tan-nawfraġġju, dis-sitwazzjoni verament kera, joħroġ dan is-sabiħ it-tajjeb enfasizzat miktib tal-Atti tal-Apostli ta' Publiu u tal-Maltin. Jibqa' għalina Publiu ta' ispirazzjoni kbira u ta' għajnuna fil-ħajja tagħna. Ħansemmi tliet affarijiet li ninnutaw propju fil-kelma ta' Alla. L-ewwel nett
Publiu huwa eżempju ta' ospitalità. Meta laqa in-nies li kienu fuq il-ġifen 276, ma kien hemm ħadd fuq il-ġifen li jiġi minnu, jew li jafu, jew ħabib tiegħu, jew li b'xi mod seta' jiggwadanja minnu jekk jiġi, imma laqa lil kulħadd. U laqahom b'qalb kbira. Kien għadu ma semax il-kliem ta' Ġesu li smajna llum aħna fl-Evanġelu skont San Mattew, kont barrani u l-qajtuni, dak kienet irid jisimgħu minn San Pawl. Imma kellu din il-qalb diġà kbira u miftuħa imbagħad ġiet ikkonfermata. Il-attitudni ġiet ikkonfermata propju minn San Pawl mill-kelma ta' Ġesu fl-Evanġelju. U għalhekk għalina u eżempju kbir ta' kif aħna għandna nilqgħu lill-oħrajn b'istima, b'rispett, b'imħabba. U anke nilqgħu lill-barrani. Meta ngħidu barrani, jista' jkun xi ħadd illi qed ifittex il-ken jew bħal San Pawl jispiċċa Malta. U jista' jkun xi ħadd Malti li forsi nqisuh aħna barrani. U minnu jemini aħna jekk nitalmu minn Publiu ikonna din il-qalb kbira lesta biex tilqa'. Publiu wkoll protettur tal-ħajja. Ipproteġa l-ħajja ta' dawk kollha li kienu fuq il-ġifen u bis-saħħa tiegħu salvaw. Ipproteġa l-ħajja ta' kulħadd. Anki ta' ħafna minnhom li kienu fil-fatt dak iż-żmien il-siera. U għalih kienet għażiża l-ħajja ta' dawn. Bħalma kienet għażiża ħafna l-ħajja ta' missieru li kien marit u li mbagħad San Pawl fejqu. F'dan jallimna kemm importanti li aħna nożżu il-ħajja tagħna tkun għażiża, l-ħajja ta' kulħadd, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha. Publiu kien ukoll bniedem ta' azzjoni. Ma nsibux kliem li qal dan ir-rakkont avolja. Kien jgħid żgur ħafna kliem bħala mexxej, imma kien bniedem ta' azzjoni illi meta inqalet din is-sitwazzjoni ma baqax gallerija imma ħa azzjoni refa' ir-responsabbiltà li kellu bħala mexxej. Walhekk bis-saħħa tiegħu għax ħa azzjoni dawk in-nies setgħu ikollhom hawnhekk f'Malta ambjent li jilqahom. Jew isperati minn San Publiu llum nitolbuh din il-grazzja li aħna bħalu u fuq l-eżempju tiegħu inkunu nies ta' ospitalità li narfu l-valur li nilqgħu lill-oħrajn, li nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha u li nkunu wkoll aħna nies ta' azzjoni ġifieri li ngħixu tassew fil-fatti dak li aħna nemmnu. Jew issa nresqu it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej bħal San Publiu qalb miftuħa għall-oħrajn li tilqa lill-oħrajn
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex dejjem nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li huma vittmi ta' nawfraġġju. 3 ilu kien hemm grupp ta' xi 43 illi fil-Mediterran kien hemm il-nawfraġġju spiċċaw kollha marqa. Ma kellhomx xi xorti bħal San Pawl u sħabu ta' fuq il-ġifen. Tolbu għalihom biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem dawk kollha li mietu minħabba in-nawfraġġi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha, għal dawk kollha li għaddejjin minn tbatija minħabba l-mart tagħhom fid-djar jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll barra minn Malta, u nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jgħinuhom pat-tobba infermiera u nies oħra involuti fil-qasam tas-saħħa biex tagħtihom l-għajnuna u tgħinhom jaqdu din il-missjoni b'imħabba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għal dawk kollha li huma waħedhom jew iħossuhom iżolati jew qegħdin għaddejjin minn problemi ta' saħħa mentali, speċjalment f'dan iż-żmien tal-pandemija, biex tgħinhom ħalli jsibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għall-ħajja ta' dejjem f'dawn il-ġranet biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlullek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-missier li jista' kollox. Il-qal mulej mridej is-sagrifiċċju għat-tifħir il-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u ta' knisem qazza kollha tiegħu. Il-qamu lej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħil li se jrinnoffru lil kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Publiu biex naqilgħu il-maħfra ta' tnubietna u narfu dejjem irnoddulek ħajr bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Publiu int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mela Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien jingħata biex mir-rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnobiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbu l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna nina l-koll nitolbuk, għaddilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli ma' San Publiu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal wolied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jessatna l-qawwa l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix titħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox mixsir ta' kull faraġ u sliem aħna nġibarna hawn flimkien fit-tifkira ta' San Publiu biex nagħtu ġieħ l-ismek. Bis-sagrament ta' ibnek il-waħdin jagħtina li tqarbina li għamilna tkun għalina ran tal-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna sma' talbtana ejna u afmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u ere l-għaraq tad-demm. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. U bżna ta' kuljum għatina llum affirna dubietna bħalma naflu minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħelisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina metimbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma it-talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġeneri rebeħ kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikonsidraw fit-tieni misterju ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missinna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, għaffilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħanix fi tiġrib iżdeħnisna mid-denja. Amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġeneri rebeħ kollha wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobsa ta' kuljum matina llum, għaffilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħanix fi tiġrib iżdeħnisna mid-denja. Amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tlima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu.
Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim berkajnti fost n-nisam pirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim berkajnti fost n-nisam pirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim berkajnti fost n-nisam pirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim berkajnti fost n-nisam pirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim berkajnti fost n-nisam pirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim berkajnti fost n-nisam pirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim berkajnti fost n-nisam pirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kim berkajnti fost n-nisam pirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina l-inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubiet naħarisna minnar tal-infern u ġenera beħ kolla wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-reba misterju ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Għatina llum, affirna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkanti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkanti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkanti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkanti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkanti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkanti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkanti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkanti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkanti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkanti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla Topalina Mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina l-inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna b'dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera beħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija
Meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Is-senna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. U bżonn ta' kuljum matina llum, għaffilna dubietna bħalma naflu mnuħati għalina, l-addaħanix fi tiġrib iżda ħnisna minn deni amen. Lima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, it-loparina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Lima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, it-loparina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, it-loparina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, it-loparina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, t-loparina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, t-loparina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, t-loparina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, t-loparina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, t-loparina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, t-loparina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik jisma talbtana dak it-twilet talina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna mill-nar tal-infern u ġenera rbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ija mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan t-turuframent il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek u ħanina qopija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. U bżonn ta' kuljum matina llum, għaffirna dubietna bħalma nafru mnuħati għalina, l-addaħanix fi tiġrib iżda ħnisna mid-deni amen. Imma lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, it-loparina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dat dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu qattar btana. Is-sir eternalla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob Li għalina. żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba.
Itlob li għalina. tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob ta' għalina. min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull fuħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Għaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Għaffilna nitolbuk malej. għaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, Isma'na nitolbuk malej. għaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa ummalla, Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. għatilina għaddijatijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' essa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fos-siqtajja tas-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Omma Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Ġusepp Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti il-Knisja tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjidi fis-soċjetà Maltija u tajn lil persuni vulnerabbli u ħafna familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ninformawkom li jekk kif din il-ġimgħa l-insara kollha madwar id-dinja qed jiċċelebraw il-ġimgħa ta' talba l-għaqda fost l-insara, il-lejla fis-6:30 fuq il-website knisja.mt se jixxandar servizz ekumeniku djoċeżan fejn knejjes insara differenti f'Malta se jingħaqdu f'talb ekumeniku. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Grazzi u saħħa.